Is-soldati se jitħallsu tas-sigħat żejda li jaħdmu waqt l-emerġenza tal-pandemija. Din id-deċiżjoni ttieħdet mill-Gvern waqt laqgħa li kellu l-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri mat-taqsima li tirrappreżenta lill-Forzi Armati ta' Malta tal-General Workers Union. Preżenti kien hemm it-tmexxija tal-Forzi Armati ta' Malta. Il-Forzi Armati ta' Malta huma l-unika korp dixxiplinat li l-membri tiegħu ma jitħallsux tas-sigħat żejda li jaħdmu. Dan kuntrarju għal ħaddiema f'entitajiet u f'korpi dixxiplinati oħra. Għaldaqstant is-soldati se jieħdu allowance għal kull sigħa żejda li jaħdmu wara s-sigħat mitluba. Bħalissa s-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta qed jassu 24 sigħa kuljum miċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar u jqassmu l-ikel lil dawk li jkunu qegħdin fi kwarantina u ma jkollhomx min jixtrilhom l-ikel. Il-Ministru Byron Camilleri qal li l-Gvern huwa konxju tas-sagrifiċċji li qed jagħmlu l-membri tal-Armata. Il-Forzi Armati tagħna huma l-unika forza tal-ordni illi ma jitħallsux għal sigħat żejda li huma jaħdmu. Fl-aħħar sigħat biqbil anke mal-Prim Ministru, iltqajt ma' taqsima illi tirrappreżenta lil dawn il-ħaddiema fil-General Workers Union u qbilna illi għal dan il-perjodu huma wkoll ser ikunu qegħdin jitħallsu għal sigħat żejda illi huma jaħdmu. Min qalbi nirringrazzjahom ħafna tax-xogħol kbir illi huma qed jagħmlu f'isem u għannom tal-Maltin u l-Awċin kollha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.